l-Odwa Tajba. Nilqakom għall-quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Min qalbi insellem lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment lill-anzjani, il-morda, dawk li mistgħux joħorġu u jmorru l-Knisja. L-lum insellem mod speċjali lill-nanniet kollha, lill-nanniet Maltin u Għawċin. Għaliex? Għax illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwakkin u Sant'Anna, il-ġenituri tal-Verġni Marija, u allura in-nanniet ta' Ġesu. Għalhekk nitolba ħafna n-nanniet kollha biex ikollhom kull għajnuna fir-ruħu fil-ġisem. Imma wkoll jkomplu jagħtu formazzjoni u eżempju lin-neputijiet tagħhom. Illum ukoll il-Knisja tfakkar lil Santa Venera, Verġni u Martri. Jiena minn Santa Venera raħalt welidi fejn ġejt mammet u fejn ngħix. U allura tajb ukoll li insellmu l-Vendriżi kollha li jiċċelebraw il-festa ta' Santa Venera, Verġni u Martri, li ħadet il-martirju bħallum fis-sena 143. Barra minn hekk illum jaħbad l-anniversarju mill-mewt ta' San Ġorġ Preka. Kien propju bħallum fl-1962, jiġifieri 61 sena ilu li dal-qaddis tas-saċerdot Malti ħalla din l-art. Nitolbu wkoll illum l-interċessjoni tiegħu. Ħutejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li lqajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna li l-ħallil nieden fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, Alla ta' missirijietna, inti ħtart lil San Ġwakkin u l-Sant'Anna u tajthom il-grazzja li minnhom titwielet ibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu salvazzjoni li inti wett lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-ġemma kollha ta' Wlied Iżrael refgħu it-tienet tagħhom minn Elmin u fil-15 jum tat-tieni xahar minn ħruġhom mill-art tal-Eġittu waslu fid-deżert ta' Sin li jinsab bejn Elim u Sinaj. Fid-deżert il-ġemma kollha ta' Wlied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron. U Wlied Iżrael qalulhom: mhux li mitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobż bix-xaba, riċtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ il-ġemma kollha. Il-mulej bat qal lil Mosè: Ara, se nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Fis-sitt jum imbagħad meta jkunu jħejju se jieħdu magħhom,
iqisu li jkunu darbtejn aktar minn dak li jiġbru kuljum. Mose mbagħad qal lil Aaron, għid lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael, ersqu quddiem il-mulej għax sama tgergir tagħkom. U kif Aaron kien ikellem il-ġemgħa kollha ta' Iżrael u ħarsu lejn id-deżert, hemm il-glorja tal-mulej deret fi sħaba. U l-mulej kellem lil Mose, jien smajt it-tgergir ta' wlied Iżrael, kellimhom u għidilhom, fil-għaxija niklu l-laħam u fil-għodu tixbgħu bil-ħobs u tkunu tafu li jien il-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qata ta' summien tittajjar fl-għoli u għattiet it-tienet kollha. U fil-għodu kien hemm wiċċ nida mat-tienet. Meta din nida qabet fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqiqa qisha ġlata fuq l-art. Malli wlied Iżrael raw dan bdew jgħidu wieħed lill-ieħor, Manu, għax ma rfux x'inhu. Mose qalilhom dawn li kelli l-mulej tagħkom biex tieklu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, tom il-qamħ mis-sema, flimkien, tom il-qamħ mis-sema. Ġarbu lill-għoli f'qalbhom billi talbuh li kell li xtaqu. Tkellmu kontra Alla u qalu, jista' Alla jħejji mejda fid-deżert flimkien, tom il-qamħ mis-sema. Imma hu wordna sħab fl-għoli u fetaħ bwieb ismewwiet u x-xita ta' manna bagħtilhom xieklu, tom il-qamħ mis-sema, flimkien, tom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin, ikel bix-xaba bagħtilhom. Tella r-riħ il-vant fi smewwiet, ħarġ ir-riħ isfel f'qawwietu, flimkien, tom il-qamħ mis-sema. Xita tal-laħam bħat trab bagħtilhom, qasamer bħar-ramel tal-baħar, waqqafhom f'nofs it-tienet tagħhom madwar l-għelejjex fejn kienu jagħmru, flimkien, il-qamħ mis-sema. Iż-żerrija il-kelma ta' Alla, min jiżra u Kristu, min isiba jikseb il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar mar f'xatt il-baħar u qagħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru folol kbar ta' nies li kellu jitla' fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. In-nies qagħdu l-koll wieqfa fuq ix-xatt. U beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli. U qalilhom darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija. Ġewla safaru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija. U malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Iżda mbattelet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber moħħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60 u minn 30. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kemm hija grazzja kbira għalina li kuljum nisimgħu siltiet differenti mill-kelma ta' Alla. Nisimgħu l-ewwel qari, is-salm responsorjali u l-Evanġelju. U nhar ta' Ħadd u fil-festi kbar ikollna it-tieni qari wkoll. Però ħafna drabi naħseb li il-maġġoranza tagħna li ninsew li hemm il-verset ta' qabel l-Evanġelju. Meta nqumu nkantaw Alleluja
batu kemm verset qasir, il-verset tal-lum x'kien? Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla, min jiżraħħa u Kristu, min isiba jikseb il-ħajja ta' dejjem. Il-verset huwa bħal ċavetta, bħal muftiħ biex xejna nifhmu aħjar is-silta tal-Vanġelu. U s-silta tal-Vanġelu li smajna llum imħabbra lilna hija parabola li min jaf kemm il-darba smajnija meta dak ir-raġel ħareġ jiżra. U fil-jiem li ġejjin ħanisimgħu il-Ġesu għada u pitada ikompli jispjega ħienna, imma llum għandna r-rakkont biss. U forsi wieħed jgħid imma Ġesu għaliex kien juża l-paraboli. Ġesu kien juża l-paraboli bħalma kienu jagħmlu ir-rabbin tal-Lut biex permezz ta' storja iwassal talima. Anki aħna nisimgħu storja tolqotna u niftakruha u l-istess dak iż-żmien Ġesu uża dan il-metodu. U għandna dan ir-raġel qed joħroġ jiżra. Iż-żerrija ixerrida b'abbundanza. Alla hekk jagħmel, Alla jtina ħafna ħwejjeġ tajba b'abbundanza. U ż-żerrija kollha li kellu dan ir-raġel, il-bidwi, kellha l-istess potenzjal. Kollha kemm hi setet tagħmel il-frott, mela d-differenza f'dak li jiġri mhijiex fiż-żerrija imma fit-tip ta' art. Kien hemm art li kienet mogħdija u għalhekk ġew l-asħafa u naqruha. Kien hemm l-art kollha blat, ftit ħamrija, timbet mal-ajr u mbagħad tinxef. Kien hemm l-art bix-xewk, ħamrija bix-xewk, u allura dik ħonqot iż-żerrija, imma mbagħad kien hemm art tajba. L-allura hemmhekk dik iż-żerrija għamlet il-frott. U għalhekk tajjeb li aħna nirrealizzaw dan li iż-żerrija kollha kemm hi kellha l-potenzjal, il-possibilità li tagħmel il-frott. Id-differenza hija fl-art fejn waqgħet. U allura nagħmel din il-mistoqsija importanti għal kull wieħed u waħda minna lilek li qed tisma' u qed tara dil quddiesa u tieħu sehem fiha bl-aħjar mod li tista' u jien bħalkom. Int u jien, x'tip ta' art int? Jiġifieri inti qalbek kemm hi miftuħa l-kelma għal din iż-żerrija. Fil-verset ta' qabel il-Vanġelu fl-akklamazzjoni hekk tlabna iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla. Min jiżraħħa u Kristu. Int mela qed tisma' l-kelma illum u tant drabi oħra matul is-sena. Kemm qed tiftaħ qalbek għall-kelma, dil-kelma li tħalli l-frott fik. Dil-kelma li tik direzzjoni, li tik il-faraġġ, li tik il-kuraġġ anke jekk għaddej minn mument ta' diffikultà, ta' uġigħ, ta' ansjetà. Ħalli l-kelma tal-mulej ittik id-direzzjoni, ittik id-daw li għandek bżonn, tkun kelma ta' faraġġ għalik, tkun kelma ta' fejqan. Ejjew nieħdu tassew bis-serjetà dil-kelma ta' Ġesu illum meta jagħlaq dil-parabola, meta jgħid Ġesu min għandu widnejn ħajisma'. In se tagħmel? Se tisma'? Infaħru l-Alla illum li xħatar lil San Ġwakkin u lil Sant'Anna biex minnhom titwielet Alla. U nitolbuh biex bit-talb tagħhom jeħles il-poplu tiegħu minn kull tiġrib ta' issa u tal ġej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek li biha inti llum qiegħed iżżur il-ġnus li inti ħlaqt għalik biex twaslilhom is-salvazzjoni tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tieħu ħsieb il-poplu ludi, il-poplu tiegħek tal-Patt il-qadim, il-poplu ta' San Ġwakkin u Sant'Anna, il-poplu li minnu kien Ġesu skont il-ġisem u waslu għal verità sħiħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għandna n-niet kollha biex tagħtihom kull ma għandhom bżonn fir-ruħ fil-ġisem u għamel li jkomplu jkunu ta' eżempju
permezz tal-kliem tal-erf tagħhom u tal-esperjenza għan-neputijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit ta' qalbna nagħmlu dik it-talba lil mulej dak li tant nixtiequ bħalissa. Nitolbu għalina nfusna għal xi ħadd jew għal xi sitwazzjoni fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, inta żilt lil San Ġwakkin u lil Sant'Anna biex minnhom titwielet il-Verġni Marija ibnek u il-Knisja. Għamel li bit-talb tagħhom aħna neħilsu minn kull deni u niksbu d-don ta' mħabtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sem fil-barka li inti wet lil Abram u lil nislu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li intagħtihom għall-merti tagħhom huwa ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Intallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mal-ġemma kottorana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifkir tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej, ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan.
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. B'ratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares li tolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Ġwakkin u Sant'Anna, ma' Santa Venera, ma' San George Preka u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel li tolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tjieba, ittalbu x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
ikunu jisbu li nistaqrabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla tneħħidnu bit tad-dinja atina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li neħki dnub ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Xieraq lillum fl-anniversarju tal-mewt ta' San George Preka miegħu nitolbu grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla kif ukoll mulej Ġesu jien għandi bżonnok. Nitolbu. O Alla, inti ridt li jibnek il-waħdini jitwielet mill-bnedmin biex misteru tal-aġeb il-bnedmin jieħdu tweli ġdid minnek. Fit-tjiba tiegħek ħares lil dawk li inti titma' bil-ħobbs tal-ulied u qaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem, akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità, Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa,
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej, Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi,
kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Gioacchino Sant'Anna, Itolbu għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek, int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.